Zieda f'daqqa fil-konsum tal-ilma fid-dar tista' tfisser diversi affarijiet. Jekk waħħal xawer bil-pressa jew sistema ta' tisqija fil-ġnien jew kellek zieda fil-familja, dawn kollha se juru zieda fil-konsum. Iżda jekk tara zieda fil-konsum li għalija m'għandek spjegazzjoni, mela jista' jkollok lik f'xi punt tas-sistema tal-ilma fid-dar. Lik taftaħ li ħafna ilma u għalhekk għandek tieħosiba kemm jista' jkun malajr. Idħol fis-sit www.wsc.com.mt u klikja fuq View Live Map. Uża l-ID tiegħek biex tirreġistra jew tillokja. Iklikja fuq Show My Water Consumption biex tiftaħ il-paġna fejn tista' tara l-konsum tiegħek ta' ġurnata, ġimgħa jew xahar. Jekk mal-lejl qed tinnota konsum meta mhux suppost, dan ifisser li għandek lik u matul il-lejl inħela l-ilma. Il-pass li jmessu li tidentifika fejn qiegħda l-lik. Ibda fil-kamra tal-banju. L-aktar raġuni komuni għal rati ogħla fil-konsum tal-ilma ilik fil-flushing, fejn l-ilma jibqa' niżel bil-mod tal-ġo toilet. U bekk il-flushing qatt ma jieqaf jimtela. Biex tiċċekkja, iftaħ il-flushing u poġġi ftit kulur tal-ikel fl-ilma. Jekk l-ilma bil-kulur inixxi għall-ġo toilet, allura għandek lik. Vita l-ilma jew shower li qattar qattra waħda kull sekonda f'ġurnata jaħli mal 20 litru ilma. Uħsiebhom. U tinsix il-vitin fil-ġnien jew fil-bitħa. Lik tista' tkun ġejja wkoll minn xi apparat li juża l-ilma, bħal dishwasher jew washing machine. Għati daqqatajn wara dan l-apparat għal sinjali ovvji tal-X jew ħruġ tal-ilma. Iċċekkja wkoll it-tank tal-ilma fuq il-bejt. Jekk għadek ma sibx il-lik, għala il-vit li hemm eżatt mal-arloġġ tal-ilma u wara jekk il-qari fuq l-arloġġ jinbidilx. Jekk jinbidel, ifisser li jew l-arloġġ hu defettuż jew għandek lik minn mal-arloġġ. Jekk għandek ħsara fl-arloġġ tal-ilma jew fil-pipe tal-provvista, ċempel jew għamel rapport online mal-korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma. F'każijiet bħal dawn, jiġu nies tekniċi mill-korporazzjoni biex isewwu l-ħsara mingħajr ebda spejjeż għalik. Jekk il-problema qiegħda fil-pajpijiet tad-dar, il-flushing, il-vitien jew x'imkien ieħor, mela li għandek tagħmelu li ċempel il-plumber jew ħaddiem li jispeċjalizza fit-tiswijiet tas-servizzi tal-ilma. L-ewwel pass biex nikkonservaw l-ilma u li neliminaw il-ħela. Mhux diffiċli li hemm bżonn u ftit taħsib u attenzjoni u azzjoni minnu fih sabiex tissewwa l-ħsara. L-ilma ibda minnek. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.